Bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali organizzat mid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum ninsab ta' sliema biex nintervista lil wieħed mir-riċerkaturi ewlenin ta' Malta li rriċerka dan il-qasam, is-Sur Guido Lanfranco. X'tifhem bit-tradizzjoni orali u x'inhuma l-oqsma li tinkludi fiha? L-ewwel nett meta ngħidu tradizzjoni mhux bil-fors tikklassifika bħala drawwa. Il-differenza kbira bejn tradizzjoni u drawwiet hi li d-drawwiet huma iċċaqliq il-kliem l-attivitajiet ta' kuljum li hemm bżonn, inkluż ix-xogħol u hekk, u fid-dar. Imma tradizzjoni tfisser attività illi tagħmilha illa li tħoss li hemm bżonna mhux għax trid taqla l-flus jew xi ħaġa oħra. Meta nieħdu l-festi li jsiru kull sena kull imkien. Il-festi jsiru mhux għax għandna bżonnhom. Infatti ħafna minn nies igergru konta tagħhom. U anke parteċipanti fil-festi hemm li jgergru għalihom. Imma dawk ngħidulhom tradizzjoni, nagħmluhom għax jogħġbuna jew għax ifakkruna f'xi ħaġa li toġobna. Bħal meta jkollna il-ġranet nazzjonali u tal-8 Settembri u tal-assedju u affarijiet bħal dawn. Mhux għax għandna bżonna, ma mingħajrhom ngħaddu, ma nagħmlux daqshekk spejjeż, nistgħu jkun hemm gvernijiet ma rridx nagħmel dal-festi għax għandna ħafna nagħmlu di u daqshekk. Imma nagħmluhom għax jogħġbuna u rridu niftakru fihom bħal birthdays tagħna. Imma dawk li huma drawwiet huma l-attivitajiet ta' kuljum. Issa, kemm tradizzjonijiet u kif ukoll drawwiet, għandna dawk li huma bbażati fuq il-kliem biss, oħrajn huma attività materjali. Pereżempju, nieħdu orali, tradizzjonijiet orali u drawwiet orali. It-talb jieħdu biċċa maġġura mit-tagħna minn tal-Maltin. X'il-Maltin jekk tistudja l-orality tagħhom, għax da żmien qed jużaw il-kelma orality, tfisser grupp ta' kliem illi jingħad jew hemm bżonnu għal ċertu żmien u għal ċertu skop. Hawn Malta li żjed li għandna orali jew oralitajiet assoċjati ħafna mat-talb u l-ispiritwalità. Il-Maltin għandhom l-appearance ta' qaddisin. Santi statwi inkwatri knejjes festi tal-qaddisin kollha kemm trid. Magħhom hemm assoċjati talb u ġakulatorji u affarijiet bħal dawn. U jemxu magħhom daw. Jiġifieri jekk kienu huma tradizzjonijiet qed isiru illa li għandna bżonnhom biex niftakru fihom biss. Dak huma tip ta' oralities jew kliem jew talb jew funzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ispiritwalità ħafna drabi. Mentri fid-djar privatament il-Maltin kellhom qabel iżjed minn issa ħafna kliem oġakulatorji u skurunġrar u jkeċċu x-xjaten u l-ispirti ħżiena u tajbin. Kulħadd kien jifhem fihom daw ġifieri, kulħadd jaf kollox bil-bittikka u irridu jikkonvinċu lil-ħaddjar li jrid jemmen hekk ukoll. U talb għandna ħafna li vvintaw in-nies, mhux li ippjanawhomlhom il-qassisin jew l-ekklesjastiċi.
Ra n-nies jużaw kliem li jużaw bejnietom id-dar. Fost ħafna mill-kliem li jużaw, hemm l-iskunġrar biex ikeċċu l-ispirti ħżiena. Allura dawk tajbin ukoll biex ifejqu l-mart, jaħdmu f'moħħhom. Fil-kultura tal-Maltin hemm ħafna affarijiet bażikament jekk taħseb fuqhom ridikoli. Għax anki xi ħadd irid ibirek id-dar, ibirika hu. Ibaħħru ngħidu aħna. Illa daħluha f'moħħhom li jekk hemm il-mart fid-dar, hemm xi xitan bil-forsi idejjaqhom u trid tara kif tagħmel biex neħħih. Xi waħda mill-familja tiddeċidi li tista' tagħmel da x-xogħol, il-weraq ta' żebuġ imbierek f'ħatt il-palm u biċċiet tal-weraq tal-palm jaħarquhom ġo xi taġen jew xi skutella. Iduru d-dar mill-bidu minn fuq net jekk għandhom fuq għall-isfel għall-bib ta' barra biex isom qed jimbuttaw il-barra dan. Alla volja meta jkun spirtu jgħaddi minn fejn irid, imma insomma. U jgħidu ġakulatorji huma bħal San Barnabaw, pereżempju jekk hawn il-ħażen imur minn hawn. U nosservaw diversi oralities fejn jidħol it-taqbil tal-kliem. Għax anki jekk noqogħdu ngħidu ċertu talb, ngħiduh bit-taqbila biex jiftakruh in-nies. Anki l-idjomi, proverbji u affarijiet bħal dawn ngħidin biex jiftakruhom in-nies. Għalhekk jagħmluhom jaqblu il-kliem tagħhom. Illa għaliex billi il-poplu Malti ma kienx jaqraw jikteb. Ma kien jaqraw jikteb xejn, talb u taqbiliet. Jagħmilhom ħadd ieħor. U jagħmilhom tista' tgħid kulħadd tal-familja. Ġeneralment ix-xjuħ. U dejjem jażlu kliem biex jaqblu. Anki pereżempju fl-iskunġrar kontra mars tal-għajnej, jgħidulu l-qarnita u hekk. Xi ħadd jgħid xi 4 kelmiet tal-iskunġrar u jispiċċaw. Santa Margherita neħejli l-qarnita. Setat ma kienx Santa Margherita, imma jdaħlu għal se taqbel mal-qarnita, għax dik iridu jġibu. Fuq dina mhux se ngħid wisq iżjed għax kull waħda tiftaħ bibien ġodda, kull waħda li semmi kelma tiftaħlek bibien li ddum tajt sija fuqhom. Kif u minn fejn beda l-interess biex tir-riċerka tista' tgħid il-ħajja ta' madwarek? Lej meta kont żgħir, aħna konna kwalità ta' familja bħalma kien hemm ħafna oħrajn. Alla volja hemm ħafna tipi ta' familji bir-regolamenti tagħhom. Għax ir-regolamenti kienu jagħmluhom l-ommijiet u n-nanniet u t-tzijiet u l-papajiet kulħadd jirregola. Allura aħna konna dejjem id-dar, ma noħorġux nilagħbu barra bħat tfal l-oħrajn. Jiena kont ngħidilhom ma nistax immur ħdej dak ħareġ bil-qeda fuq it-terġa għandu xi stampi qed jarahom xi ħaġa hekk. Le intom hawn ġew. U r-raġuni tagħhom kienet għax meta aħna nkunu ġewwa qudiem għajnihom ma nkorrux, ma ngħidux kliem ħażin, ma niġġieldux, ma nitilfu xejn, ma naslu mkien. Żmien moħħli. Ara jiena bħala prinċipju, ma l-ewwel ma kontx nafx qed isser prinċipju, imma dejjem kont nagħti każ ta' kull ċaqli għal issir ġo-d-dar u barra. Infatti il-papa tiegħi kien dejjem qabbad lili jekk irid ikun hemm xi ħaġa li se tieħu tul.
infatti darba għatlu minn fej jiġu t-trabi, minn fej jiġu l-babies għatlu, għax konna najdu għana. Kuħat jisaqsija dik, għax minn jirraġuna b'moħħu, jibdajti ma minn ximkien ġew daw. Ma jistax ikun ma tiġix din weħeda l-question. Għatlu minn fej jiġu l-babies. Għara bħalissa imħabbat. Taf x'tagħmel, mur fil-gallerija. Jekk taddi karozza safra għajdli, għajdli. Għax safor ma kienxaw. U kollha sewda. Għal-ewwel ħerqan biex nagħmel dak li għajdli missieri. U mbagħad jibda niddejja erġa' dej il-ħin. U fl-aħħar naqta' qalbi u jaqta' qalbu huwa wkoll jgħidli aħjar issa ħallija mbagħad naraw. Allora kellna problemi bħal daw id-dar. Ommi moħħa fit-talb ta' kollox, ta' fil-ħodu, ta' f'nofsinhar, ta' fil-għaxija tal-qaddisin, tal-raħal, tal-belt, u kultant tajt il-ġekulatorji weħeda. U ġilitkom bil-kuruna fida tajt il-rożarju. U kull meta tarana għaddejjem minn ħdejja minn ximkien. Tajdenna intom għax mux tajdu il-rożarju, per eżempju. Bat nidela xat li naħsillek l-art, għalmenu biex nġbor ġieħi u kol. Imma jena għalla volja tifel u ma tantx nifhem, imma bħala feeling tiegħi konti ħossni oppressive. L-atmosfera oppressive tkun. Kull min ħaraslek biex jgħid kritikak, biex jgħidlek xi ħaġa, u malli toħroġ rasek barra mid-dar, tara assessin, patrijiet, sorijiet, ikun hemm xi vijatku wkoll, iċemplu jdoqqu l-nipen tal-post. U niċeċ fit-toroq. Kull fejn tmiss u kull fejn tara, xi ħaġa li tfakrek f'ruħek. Konna niġbru xi biċċa ħobs li tkun waqgħet il xi ħadd timpoġġiha fuq ħoġor ta' tieqa biex ma tintrifix għax tas-sagrament. Bħall-ostji. U tista' tgħid illi ħajjitna kollha knisja qaddisin talbu affarijiet bħal dawn. Mwet ngħid xejn jiġifieri biex ingerger as-saġġ, imma once you look back, tħoss kemm setgħu saru affarijiet iżjed utli, mhux tradizzjonali, jew hekk. Kif jirnexxielek issib taqbiliet ġodda jew varjanti, drawwiet, eċċetera, billi tosserva biss jew tmur tistaqsi direttament lil bdiewa, tfal? Skont kif tgħidika tidher ħaġa faċli, imma trid toqgħod attent għax jinqalewk ħafna problemi. Għax il-bdiewa pereżempju għandhom id-drawwiet tagħhom. U kultant jaħdu fastidju malajr għax inti ma tkunx poġġejt il-klim tajjeb. Imma jiena bdejt nagħti każ tal-folklor orali. Għax jiena kont bdejt nistudja l-ewwel in-natura. L-iżjed il-pjanti u l-insetti u affarijiet oħrajn. Allura ġili meta kont nara xi bidwi qed jagħmel xi xogħol, jew qed jistrieħ jew xi ħaġa, ġieli kont insaqsihom xi ħaġa żgħira mingħajr komplikazzjonijiet. Darba kont jgħid ħalaxa kien hemm xi festa. Għal-għada l-festa, mort lejlet il-festa, jiena xkont qed nieħu ritratti ta' xi avvenimenti u tiżjien u hekk. U l-wieħed anzjan jidher qatt ma jagħmel xejn dejjem bil-qiegħda bil-bastun f'idu jistrieħ miegħu hekk. U naħseb illi kieku xi ħadd kellu jpinġi dik il-biċċa raħa li pinġih bil-qiegħda hemmhekk għax isupporti mill-landscape dak kien dejjem hemm. Mbagħad għatlu kemm jogħġbuni l-istejjer li jgħidu n-nies. Ġifieri għax ommi tgħidilna l-istejjer qabel norqdu.
tivvinta, insomma, suppost ikunu dejjem ikomplu minn ġurnata għall-oħra. U ġili xi ħadd minn ħuti jgħid, iva dinna ma tispiċċa għaddi l-istorja. Għax kienu jagħmlu hekk biex it-tfal jiġbaw jorqdu jaqbadu min-nas u da. U mbagħad għatlu hawnhekk naħseb għandkom stejjer li tajdu l-xulxin u l-tfal. Le, xtaqsejt għal xi leġġendi, ma l-kelma leġġendi ma semmejtix. Mbagħad qalli jiena ma tantx nista' nitkellem ta' għax jien ninħanaq malajr u ma nafx impoġġi l-kliem. Għax ma kienx jitkellem dan, kien qed bikwitu dejjem basta ma jtaħx fastidju. Mbagħad ra wieħed għaddej xi ħabib tiegħu għallu ġuż għaw dar-raġel li ridek tgħidlu storja. U beda jgħid ħafna kliem u jitħaq kemm jiflaħ l-istajjer ngħiduhom lit-tfal aħna. U jiena baxx biddilt id-diskors insomma u mort band oħra għax mhux postiem. Imma għall-ewwel kont niġbor jew niftakar dak li jgħidu n-nies. Ora li ġifieri anke tip ta' proverbji, għax meta nitkellmu fuq il-proverbji, hemm dak li huma standard. Alla ħeres tieħu żball f'xi kelma xejdulek dik mhix hekk tajda. Imma hekk ukoll jgħiduha, għax billi ħadd ma kien jikteb u jaqra. Skont kif jismagħha jgħidha. Kieku nistampa fi kotba bħal manna dizzjonarji differenti u idjoqmi u bħal daw. Dawk jistgħu wieħed jaqrom darba, jekk insihom jerġa' jaqrom, jekk inti tistaqsi fuqhom jaqra jgħidlek biex tkun kelma kif inhi. Imma mingħajr il-qari taqa' biss fuq il-kliem orali jsiru. U meta ma taqromx, kif kont qed ngħid, hemm ċans dejjem li xi kelma tawwiġha tibdilha ma' oħra imma li tfisser l-istess, imma tkun fi xkilthom il-min kun tallimhom mod u jkomplu jinfixlu. Infatti, wieħed mis-sinjali prinċipali ta' ura l-folklor huwa meta jvarjaw. Il-varjazzjonijiet, they speak for themselves. Ġiri jvarjaw skont l-esperjenzi ta' dak il-bniedem li qed jitkellem fuqhom. Ġiri jvarjaw skont id-drawwiet tar-raħal jew tal-belt. Infatti, huma lat interessanti ħafna kif ngħidu l-kliem. U anke ġeneralment il-qaddisien protetturi tar-raħal kienu jfissru ħafna. Allura ġieli minflok isemmu xi qaddis, isemmu ieħor tagħhom minfloku, ġieli jfixkluhom. Imma ġieli minflok jifixkluhom, ġieli jagħmluha apposta jbiddluha biex ishom jixtu botti l-xulxin. Għax fl-istess raħal ikun hemm żewġ gruppi ta' qaddisien hemm min iżomm ma' dak min iżomm mal-ieħor. U kemm il-darba fl-oral folklor jinqalgħu kwestjonijiet u ġlied bejn nies ta' raħal u ieħor. Għax ikunu għaddejjin bl-istatwa fil-proċessjoni, ġieli idawru l-istatwa lejn xi dar jew xi gallerija fejn xi ħadd li jridu jruwilu, jew bħala kompliment, jew għax benefattur, jew għax għandhom il-mart. Hemm del ħafna rqaqat żgħar, flok qaddis jużaw ieħor. Jew jużaw taqbiliet li jgħidu l-xulxin.
u jdaħlu fin-nofs inċidenti bħal xi ħadd marit idawru l-istatwa waqt li għaddejjem minn qudiemu. Anki tal-irxox ġili wara li x-xox ta' dawruh xi tnejn lill-benefatturi li tawhom il-flus għall-istatwa jew biex jirrestawrawha. X'mezzi tuża aktar biex tippreserva dak li tara jew tisma'? Kidba, tpinġija, Jiena recordings. minn barra il-folklor tal-kliem. Interessawni ħafna l-fratellanzi. Fratellanzi dawk li tara fil-proċessjonijiet bil-mozzetta kolorita, bil-konfratija bajda, jew skont kif ikunu defined huma. Infatti, l-ewwel li kelli interess fuq il-fratellanzi, meta nkun qed naqra xi parti mill-istorja fratellanza ippikat jew ipprotestat għax ma ħarġitx wara l-oħrajn jew kien hemm ħafna kwistjonijiet. Bħal każini tal-banda u hekk il-fratellanzi huma organizations interessantissimi. Imma l-ewwel ma bdew il-fratellanzi bħala savings bank qisu jiġbru mqart li tħabbit kull sena u jagħmlu fondi u kulħadd jista' jibbenefika minnhom. Illa għaliex in-nies il-foqra xorta kienu jaraw kif iridu jħallsu xi funeral, mhux on a large scale, imma jridu jħallsu għas-servizzi tal-funeral, ta' xi twelid, ta' xi żwieġ, għal-fejqan tal-mart u affarijiet bħal daw. Allura ħafna daħlu fratelli biex ikollhom benefiċċji għal meta jkunu se jmutu, għat-talb wara li jmutu, għal ħafna raġunijiet ta' social welfare. Imma mbagħad kont iddeċidejt illi daw il-fratellanzi billi jissemmew ma kontx inkun naf sew kif huma libsin. Għax meta fratellanza ta' San Giuseppe, suppost blu fuq l-abjad. Imma mbagħad hemm oħrajn illi flok il-blu għandhom xi ħaġa oħra. Ikun hemm raġuni, forsi kien hemm xi żewġ fratellanzi oriġinarjament jingħaqdu flimkien għax nies kien hemm ftit ara jiġbru ftit. U allura l-libsa tagħhom tkun nagħtu każ ikunu tar-Rożarju ngħidu aħna. Tar-Rożarju tkun jew ċelesti ħafif, jew abjad u l-konfratija bajda. Imma ta' ċerti rħula ikollhom biċċa drab li jgħidu l-allabtu bħalma naraw tal-Karmnu ta' San Franġisk u oħrajn u d-Dominikani. Dik qed ngħidilha biċċa ċaruta mingħajr ħafna rispett u nkini għax mhux suppost ngħidilha biċċa ċaruta min naf kemm demu jgħadduha u jqassuha. Ġieli meta tara proċessjoni minflok ikunu bħas-soltu bħal oħrajn tar-Rożarju ngħidu aħna jew tas-Sagraments, ikollhom inkluża biċċa drab oskura aktarx tal-ċintura kienet tkun, għax ikun hemm xi fratellanza taċ-ċintura xi darba li spiċċat, imma baqgħu iżommu la tradizzjoni bħala żieda mal-libsa tagħhom. U jiena kont iddeċidejt irid narahom dal-fratellanzi kollha li qegħdin. Allura filli kont regolarment nagħmel bird watching jien. U noħroġ għan-natura u nżomm in-noti u hekk. Filli meta kelli l-karozza ġifieri, kont mort naħdem apposta St. Edwards.
mort nagħmel il-lessons advanced levels tal-biology, eccetera. Biex ma lituni il-paga ta' sena mor nixtri karozza biex nista' nara l-fratellanzi. Allora kont immur kull weekend, kull meta jkun hemm xi proċessjoni jew festi speċjali, kont immur niġri bil-karozza xi nofsija qabel, jekk mhux iżjed. Għax hekk inġabru n-nies u jinġabru karozzi oħrajn ma nistax nimur fejn irrid. Nieħu ritratti tal-armar tal-festa skont il-fratellanzi kif ikunu żejnu. Għax ġieli kienu jkunu mhux proċessjonijiet tal-festa tal-patrun, ġieli kienu jkunu sekondarji tal-fratellanzi. Bħalma per eżempju fratellanza ta' Santo Rocco, il-rendi għandhom biss. Fratellanza ta' xi qaddis ieħor, issiba fi knisja u raħal antik. Insomma, jien għamilt għalija mbagħad daw il-klip tal-klip saw biċċa kartuna bil-klip u xi 4 folji ġewwa. Malli nipparkja x'imkien imur niġri nistenni qabel toħroġ il-proċessjoni, imma nkun tħalt qabel biex nara l-kulur tal-istandardi li għandhom ikollhom l-istandards tagħhom esposti għal-festa. U żviluppajt għalija sistema kif malajr inkun naf x'għaddej u x'qed isir. Allura fuq biċċa fullscap jew biċċa A4 kont nottil tas-sagrament għax ġieli joħorġu l-ewwel dawk. Ngħid pereżempju hemm 10 fratelli, 5 lem 5 law. U nagħmel triangles tfisser fratell fit-triangle għax imbagħad kemm tlebsu l-konfratija meta mmur id-dar. U nikteb jekk hux red, green, blue, cream, white. Insomma, biex inkun naf x'kulur kienu. U fuq il-karta jkunu bl-istess sequence li ħerġin. Nibda mill-ewwel li ħarġu l-ewwel x'kienu kemm kien hemm kienu libsin. U żviluppajt sistema li hija kif nieħu noti ta' malajr. U kif tafu intom ukoll, il-fratellanzi jkollhom ir-rettur. Ir-rettur ikun il-kap tagħhom u jkollu l-medaljun kbir. Ikun hemm is-surġent bis-surġentina biex iżomm l-ordni fil-proċessjoni tagħhom ħajoqogħdu wara xulxin u ma joħorġux mill-linja. Imma dal-aħħar m'għandhomx trabbil wis għax il-maġġoranza tal-fratellanzi naqsu ħafna. Is-surġentina joħroġ bħala tradizzjoni mhux għax hemm bżonnu daw. U mbagħad meta tasal l-istatwa kemm qed jerfgħuha fuq quddiem u fuq wara. Għax ġieli tkun statwa tal-sekondarja. Insomma, mbagħad ġieli fl-istess ġurnata jkun hemm proċessjoni oħra mhux botwis u mmur hemmhekk. U nieħu ta' dawk ukoll. Infatti tal-ġimgħa l-kbira in-naħa tal-Kottonera, pereżempju, tal-Birgu, tal-Isla, ta' Bormla flimkien. Imma jvarjaw isu xi 20-30 minutes bejniethom. Allura nitkixxef kemm jista' jkun min joħroġ l-ewwel biex ma li naħodlhom ir-ritratti dawk li jkolli bżonn. Immur niġri il-proċessjoni tal-oħrajn u kont nagħmel kemm nista'. Ġieli tużaw ukoll it-tpinġija. Tpinġija żjed ngħid simboli disien. Ma noqgħodx impenġi l-fratel sħiħ, il-muzzetta biżżejjed forma ta' triangolo.
Anki tal-isla, per eżempju, l-isla post antik bħal Bormla u l-Birgu. Allura għandhom ċerti fratellanzi illi irħu l-oħrajn m'għandhomx. Għandhom waħda tat-Trinità ngħidula. Fratellanza li kienet tiġbor il-flus biex tifdi l-iskjavi. Waħda minnhom, Bormla l-isla u l-Birgu kellhom iżjed minn waħda u tnejn dawk li jiġbru għall-iskjavi. Għax dawk antiki u fi żmienhom kienu jeżistu l-iskjavi min jinqabad priġunier jisejjaħ skjaf kien. Imma kienu jiftehmu xi ħadd tal-fratellanza jmur iħallas għalih tripli jew jew il-vjaġġ għan-Nord Afrika fejn kienu jżommuhom skjavi. U tat-Trinità l-isla biss rajta jien ma rajtix b'nadiju, jekk kien hemm ċimkien ieħor spiċċat. U ħadd gost li rajthom tat-Trinità, illa li hemmhekk biss intqajt magħhom. U libsin krim u għandhom salib. Nofsu blu u nofsu aħmar tal-Spiritu Santu dik. tat-Trinità li żjed. U li l-wieħed qoddim li kienet jerfa' l-istandard, għatlu intom u tat-Trinità intom. Issa sew għalli, għax naf jien. U li l-Karmenu għallu aħna ta' xiex aħna, ta' xiex il-bisna llum. Għallu tat-Trinità għallu li hemm ġew fis-sagristija. Għax ħafna mill-fratelli da żmien, jew għalmenu fi żmien li kont indur nieħu nota tagħhom jien, tant kważi spiċċaw il-fratellanzi, għax minflok il-fratellanzi kif kien l-intenzjoni tagħhom fl-antik biex ikunu ta' sors ta' social welfare. Mbagħad bdew isemgħu xiex l-istat, il-pajjiż, ħoloq attività simili, iżjed professjonali, għall-għajnuna soċjali. Allura għalfejn jibqgħu jeżistu daw. Bħala tradizzjoni, għax huma interessanti, ma jridux jinsewhom, ma jridux li jintesew. Infatti jien stess, meta kelli okkażjoni nikteb l-emmulaw xi ħaġa għall-festi u da, dejjem nikteb li nħoss li dal-fratellanzi m'għandhomx jispiċċaw għax m'għadhomx jintużaw. Għandhom joħorġu fil-proċessjonijiet ukoll, anke jekk mhux qed jiffunzjonaw bħala tradizzjoni u importanti. Min kienu r-riċerkaturi Maltin u barranin l-influenzawk l-aktar? Jien li żjed l-influenzawni dawk li ħadmu fuq id-drawwiet u fuq il-oralities lokali. Għax ta' pajjiżi oħrajn u awturi barranin hemm ħafna. Imma ma nafx ma impressjonawniex, jiġifieri illi jiena kont nistenna xi ħaġa aħjar minnhom. Illa għaliex għax jiena bħala Malti ninteressani l-istorja ta' Malta li żjed. L-oħrajn dejjem ikollok ftit general knowledge biex tkun taf l-influenzi minn fejn ġejjin. Imma bażikament dak li hu ta' Malta li interessana li żjed, għax dak nistudjaw aħna. Kultant issib konnessjoni ma' Sqallija, ma' Palermo, ma' Catania, ma' postijiet bħal daw. U xi drawwiet oħrajn li kienu jġibu magħhom settlers minn Sqallija. Għax Malta ġieli ġew settlers minn Sqallija, speċjalment dak li jgħalmu s-snajja, kif jaħdmuhom pajjiżhom, jgħalmu l-apprentisti lokali biex jaħdmu bħalhom. U kien hemm fratellanzi tagħhom ukoll. Jiena li żied li interessajt ruħi f'Kassar Puliċċino, pereżempju, għas sempliċi raġuni għax ma kienx imkabbar, għax imbagħad intqajt m'oħrajn
Illa l-aħħar istaqsihom xi ħaġa se taħdilhom l-enċiklopedija ta' moħħhom. Allura iżjed drajt ma nsaqsi l-ħadd, infittex jien, u neħu nota jien, u nikteb fuqhom jien, jekk min iżgur minn xi ħaġa ma nsemmijiex. Imma kassar pulizija kien sinċir. Ma kien jgħid kontra ħadd. Għax jiena personalment sibt ħafna drabi fejn ikun hemm min qatt m'għamel xejn u għax tagħmilha inti ħafna kritika u ħafna kliem żejjed. Aħna xejn jqogħdu jgħidulna hemm tajjeb u hemm ħażin. Jiena rajta hekk, tibta hekk u daqshekk, imbagħad wara jagħmlu li jridu l-oħrajn. Imma kassar pulizija biżżejjed. Imma mbagħad hemm oħrajn li kienu bħali ma xejn tfisser għax jien m'għandix pretenzjonijiet. Illi jitkellmu tajjeb ukoll, imma forsi m'għandhomx daqshekk esperjenza fis-suġġett. Imma mhux m'għandekx toqgħod titkellem baxx fuq xi ħadd għax ma qalx kollox. Forsi kien hemm raġunijiet oħrajn. Imma jien hekk ngħid, nibqa' ngħid illi kassar pulizija kien l-aħjar raġel għax ma kienx iżomm ġo fih biex ma jgħallimx il-ħadd ieħor, dak li jaf jgħaddi l-ħadd ieħor. U iżjed kemm isir malajr, il-pasiton iżjed aħjar. Għax l-anzjani spiċċaw qabel jinħlew. Mill-esperjenza tiegħek, liema qasam mit-tradizzjoni orali taħseb li għad hemm ħafna xi jiġi rriċerkat? Għaw Malta kienu jiġu esperti tal-folklor barranin, jew apposta, jew ikunu fuq xogħol ieħor u jinteressa mill-folklor. U hemm diversi minnhom. Imma bħal Berta Elgi, per eżempju, ġabret li żiet għanijiet tal-kwatrenz imma, dawk ta' erba' versi biss. U dawk għadhem l-istess pattern, kemm jista' jkun jaqblu, iġibuhom bħal dawk tal-imnarja li jsiru għal competitions u jsiru kultant. Il-biċċa kbira minnhom dejjem fuq l-erba' versi. Fl-antik daw kienu jsiru xorta l-għana, imma kienu jużawhom biex jgħajru l-xulxin. Ma jaqraw xejn, ma jikdbu xejn, imma erba' versi jżammuhom f'moħħhom kienu. U meta jrid jgħajjar kemm ibiddel xi żewġ kelmiet. Kien jinqalgħu ħafna kwistjonijiet għax is-soċjetà agrarja kienet torganizza lan għal buskett tal-imnarja u mbagħad bdiet issir kontra l-liġi li tmur tkanta qalb il-folla tan-nies mingħajr permess għax dejjem kien isir il-ġlied. Mbagħad bdew jiġu organizzati minn entitajiet differenti għax mhux dejjem l-istess kienet. Taħseb li dan il-wirt orali qiegħed jintilef u għaliex? Da żmien billi kulħadd saf jikteb u jaqra. The best way out kienet illi kull min jaf xi ħaġa jiktibha. U kien hemm ħafna kitbiet tal-għana tal-imnarja, tal-għana tad-dar jgħidulu tal-banju, għax waqt il-ħasil tal-ħwejjeġ ma kellhomx transistors u hekk u radjijiet. Jannu u ġeneralment jaqabżu ċint għal ta' warehom għal ta' ħdejhom għax isimgħuhom jitkellmu jew jiftaħru u jieħdu l-batti lejn xulxin. Rari kienu jiġu fl-idej, imma l-biċċa kbira jaħduha bħala ċċajtajna ftit. Imma basta warra mid-dar ma tismax leħni jew ma nismax leħnek. X'nistgħu nagħmlu biex inżommu dan il-wirt ħaj? Jien meta kont nagħmel
ħafna programmi fuq ir-radios li żjed fuq l-RTK. L-RTK beda fil-1962. Jidir li jien bħala radio 92. 92 għax issa żelaq l-9. Inqaleb. Dis-sena laqa 25 sena anyway, whatever. Eżatt. 92 mela. U jiena kont ftijamt minar kontratti ġifieri mal-RTK għattilhom jien nixtieq inżomm għax kont insaqsi l-questions biex norjenta ruħi ma' semmija. Jekk jien rrid nikkonċentra fuq l-għana, ngħid minn għandu xi għana personali li jrid isemma' ħinna. Namlu għamma l-oħrajn biex ma tintilifx. U dejna l-attitudni domt namela snin. U ġbart ħafna konversazzjonijiet jew fuq mir-radio imma ħadd miegħi recorder żgħir bil-kasett. Għax xejn toqgħod tismagħhom u tħażżes. Ħalli għaj li l-kasett bizmin jispiċċaw, mux ħaġa permanentisma. Imma almenu ġbarnijom. U kelli ta' xi 10 snin. U iżjed minn 100 kasett kelli. Imma iddeċidejt u għadt bil-qiegħda niktibhom bidejja mux bil-recorders u bidejja bdejt niktibhom nismaħħom ġew id-nejja kull sentenza niktiba. U nikteb jekk hux raġel jew mara minn fejn hu meta jgħidulek għax mhux kulħadd jgħidlek minn fejn hu. U meta ktibthom kollha kelli ħafna oralities għandhom x'jaqsmu mat-talb mal-iskunġrar li hu forma ta' talba mħalta mal-paganizmu ma' taħlita nobis. U mal-mistoqsijiet li kont nagħmel anke li xi snajja kif kienu jsiru l-affarijiet. Issa dawna wara li għamilthom kollha bidejja, u mbagħad bdejt nagħmilhom bil-kompjuter. Minn hawnhekk nikkopja fuq il-kompjuter. Issa ħdejna ant publisher u hemm iżjed minn 600 pages stampa tirqaq u għamiltlu index imqassam dak li hu talb, dak li hu leġġendi, dak li huwa snajja, dak li huwa festi. Insomma, u hemm iżjed minn 1500 entry, ġifieri. Nispera li kollox imur sew għax ma dan ukoll qed intellaq jien, jew jasal il-ktieb jew nasal jien. Kont tikteb ukoll l-artikli fil-gazzetta, tista' tindikalna snin? Dawk kon nikteb ħafna. Bdejt mill-54-55, bdejt nikteb l-artikli fil-gazzetti ġurnali u hekk. Imma meta żidna fir-radios, il-nies il-komuni jisimgħuni fuq ir-radio, jarawni fuq it-television, jaraw xi artiklu. Allora jiftakru fija kienu fis-sens li jekk alla l-manakka u l-programm tal-festa jridu artiklu, jibatu li nota biex niktbilhom artiklu. U ktibt ħafna, kemm għall-każini, kemm għall-gazzetti tal-news. U ħafna minnhom huma
għall-ewwel darba ġifier ma smajniex bħalhom qabel. Allora eventwalment isiru importanti għal min qed jagħmel ir-riċerka. Issa daw kollha tajthom donazzjoni, il-cassettes, it-transcripts, il-computer. Tajthom kollha l-Ethnographic Museum tal-Birgu. Għal biex min irid jirriċerka fuqhom, jirriċerka fuqhom. L-importanti biss illi rridu niftakru illi t-tapes biż-żmien jibdew jitħassru, jonqsu mill-power. Allura jien għamiltilhom it-tapes kollha flimkien. U l-scripts, it-transcripts, biex jekk iridu jisimgħu il-kliem propju tan-nies kif tkellmu anke bid-dialett ġili kien hemm interessanti. Jista' jsiru malar kemm jista' jkun qabel ma jitħassru l-reels. Għax anke fost l-għana kien hemm waħda mill-għana issa mhix minn daw tal-botti jew taż-żufjet. Waħda qiegħda tilminta mid-destin tagħha, pereżempju. Dew ma tantx nisimgħu bħalhom. U kien hemm ukoll tal-għana l-komuni ikollhom kliem fihom ta' żmienhom. Hemm ċerti kliem illi bħalissa m'għadux jingħad. Ilu ħafna li spiċċa u jitfaċċa f'xi waħda minn anke pereżempju meta fl-għana isemmu l-maktur. Mhux għal skopijiet sanitarji, imma qabel meta kienu jagħmlu r-rabta, jiġifieri jsiru warajjes fid-dar ta' xi ħadd minnhom. L-arusa ġieli kienet tagħtih maktur ir-rakkmat biex jibqa' tifkira. Jew it-jewla u xorta waħda li se jmorru flimkien il-sess il-maktur iservija titni. Asaq ix-xogħol. Oħra il-maktur tagħha ma lestitux. Oħra lestit il-liżar. Kollu r-rakkmat u ħaġa oħra. Imma il-maktur kien jużaw fit-tiġijiet ta' spiss. Għax anke kienu jagħmlu maktur ir-rakkmat. Joqgħod f'ħaġor l-arusa meta jidħlu għar-reception. Ir-reception kienet tkun fid-dar jew tal-arusa jew ta' missiera jew ta' tsija. Fejn isibu l-ikbar jisselfu kamra, iġibu s-siġġijiet mill-knisja, jħallsu xi solt kull wieħed u jippreparaw għat-tieġ għal-reception insomma. U l-maktur kien jintuża kemm mill-arusa fil-rabta u kemm mill-arusa f'ħoġira ipoġġru l-maktur fuq il-libsa u jittuwa r-rigali. Xi rigali ma kienux setta t-te u setta l-kafe u tazzi. Dew ma kellhomx bżonnhom xejn dew. Ir-rigali kienu xi biċċa tal-fidda, biċċa tad-deb u biċċa xi ġawwara xi ħaġa hekk illi tibqa' u tiġi apprezzata bħala jewelry għall-menu. U ftit qabel it-tieġ kienu jmorru jixtru mhux id-dota kollha, jmorru jixtru li hemm bżonn tal-użu imma mhux dekorazzjoni. U mbagħad hemm ħafna punti oħrajn li bħalissa mhux qed jiġu f'moħħi għaliex dan hemm iżjed aspetti milli wieħed jistenna. Tista' tkellimna fuq xi xogħlijiet oħra minn tiegħek, pereżempju l-mediċina popolari? Bħalissa qed niftakar li f'xi tieġ xi ħadd kien qal li
kellhom ħafna dubbien fuq il-kejkijiet u fuq li kellhom. Imma wieħed mill-waiters għallu ma jinkwetaw xejn se jġib il-flitt. Il-flitt huwa insecticide. U beda sejjerek fuq il-mejda tal-kejkijiet u biskuttini u kollox. Imma ma ħadd ma qal li mitxa ħadd. Tista' tkellimna fuq xi xogħlijiet oħra minn tiegħek, pereżempju fuq il-mediċina popolari? Il-mediċina popolari ħabtitni daqsxejn. Għaliex hemm l-imbirka salib ta' nies illi jekk ma jmutx jew imur tajjeb dejjem minħabba l-mediċina li tomu. Mill-ewwel m'hemmx dubju. U jekk inti ma taqbilx ma' xi ħadd, tispiċċa jkollok xi tajt dejjem, għax kulħadd jew tajjeb. Il-mediċina popolari l-iżjed li kienet użata isu biskop biex minn ġol ġisem tneħħi l-ħażin, il-ħsara, trid tneħħi l-marda minn ġol ġisem. Imma huma ma kienux jipprinċipjawha bħalma nipprinċipjaw aħna il-kontroll tal-mart. Huma l-qaddisin il-ħaxix li jażlu huma tajjeb. Anzi kien ikun hemm min jgħidlek u dak it-tabib fejjeb hemm ommi kellha dak malli jkollna xi ħaġa bum dak. Mbagħad fixri tfisser diarea insomma. U oħrajn biex joħroġ id-deni jew joħroġ ħsara kienu jużaw ġbajjar. Ġbara kienet tkun biċċa drab, xi franella jew hekk, jimlewha bin-nuħħala sħuna, issir fil-misħun, jew kellha xi ħaxix infarrak, bastandu xi fwieħa. Dawna kienu jqisuhom bħal mediċini standard. U kważi kull raħal u bed kien ikollu xi mara jew raġel li jaddotta ruħu bħala il-xajman tagħhom aw x'jgħidu l-witch doctor tagħhom. Ara kienu jmorru n-nies għand min għandu l-fama bħal French tal-Ar pereżempju. Dak kien ċerta fi żmien meta kienet hemm il-liġi li ma tistax tipprattika xogħol ta' tabib jekk m'għandekx il-liċenzja ta' tabib. Infatti ġieli kienu jċemplu d-dar xi nies. Jgħidu pereżempju għax għandi uġġeħ f'dari, għax għandi ngħidla jiena m'iniex tabib, tantkom żball. Le ma ħa ngħidlek. Għax nifhem fil-ħaxix ġifieri. Jien naf x'jisimha u naf anke għax użati. Imma ma nistax nirrispondi lin-nies li saqsuni inti hawn parira x'għandhom xi marda jew xi uġieħ. Infatti kien hemm waħda ċempel kull xahar kienet għax l-uġieħ ta' dara ma ddilix. Għattelentiex ma użajtx il-mediċina li kellek in-nanna qabel. Flok issaqsi lili. Lemma jistaw iġibuk fil-għali wkoll daw. Infatti fil-kodba kollha u fil-pritki kollha li nagħmel dwar mediċina popolari għandi paragrafu illi jgħid il-kontenut ta' dan il-ktieb mhuwiex jgħid biex jissuġġerixxi xi trid tagħmel, imma kull bżonn mediku trid tmur għand it-tabib. Biex nizzaw nara ruħi, nkella ħeljen jgħidu għax dak kellu fil-ktieb li dik tintuża għalek. Għax il-fidlaqhom pereżempju, fidlaqhom ħaxixa komuni, fjuri blu, kienu jnixfu l-weraq tagħha,
Mbagħad jagħmluh forma ta' te u jixorbuh. Suppost kien biex taddilhom is-sola. Imma l-affarijiet mhumiex hekk għaliex is-sola skont kif tkun. Tisol ħafna drabi u ħafna raġunijiet. Imma it-tabib ikun jaf xi 5 affarijiet differenti li jista' jkunu tajbin għas-sola tiegħek, mhux għax taħdejk tuża dak. Anki kienu jmorru għand xi mara illi jgħidu la ssewwi l-flix kien. Is-sewwi tfisser tagħmilhom sewwa. Hekk tfisser tippreparhom. Allura għandha xi tifel b'xi marda tmur għandek li ssewwi l-flix kien. L-espression tidher stramba, imma s-sewwi tagħmilhom sew u flix kien għax flix kien kienu jġorru. Mhux mediċini fil-pakketti u da. U dejna mhux settija xi ħaġa u tieħu l-flus mill-ewwel, tiġibha bil-kbira biex il-flus għalmenu min iħallasom jħoss li jħallasom għax xi ħaġa kbira. Mhux b'xejn, mhux għax jagħtas. Għal-ewwel ħafna għax danna trid tieħdu bl-attenzjoni ta' għax danna biż-żewġ trid tieħdu mhux bil-fard. Jiġifieri 2, 4, 6, 8 kuċċarini jew xi tkun. Biex imbagħad kien hemm affarijiet oħrajn. Bħal fintusa pereżempju. Fintusa ġejja mill-kelma tat-Taljan ventosa. Ventosa saker, bħal tal-qarnita. Jew bħal dik il-logħba li jisparaw u teħel mal-ħġieġa. Dak saker, dak ventosa. Imma l-Maltin milli jisimgħu bl-isqalli kienu. Dawra ħalel sienu. Tiġi fintusa. Fintusa prinċipalment hi tazza fuq il-ġilda. Fuq darek, għax darek għandek li żiet wiesa, żaqek mhix tajba timmolla. U din it-tazza taqli barra sal-isfel, wiċċa l-isfel, fuq xi biċċa xema żgħira. Kien jagħmlu xi biċċa xema fuq xi solt, fuq darek. Jom kella biċċa ċaruta imgerba u mċabsa ftit biż-żejt biex taqbad isa xema. U meta il-tazza taqli barra sal-isfel fuq ix-xema, fost affarijiet oħrajn, il-fjamma biex tixal tieħu l-enerġija bl-oksiġen, tieħu l-oksiġen minn ġol l-ispazju tat-tazza. Allura kif tkun ix-xema anke ġo xi plattina tagħmel xi ftit ilma fil-qiegħ, tara l-ilma tiela l fuq. Għax qed jonqos xi volum ta' xi ħaġa mit-tazza u tieħdu l-pressjoni tal-arja fuq l-ilma. Whatever. Din x'għad kien ikollu xi ħaġa serja jew ġeħ f'daru li hu komuni. Jgħidulu għamel il-fintusa, trid tagħmilha bil-fart. Għax inkella ma taħdimx, għarax daqsxejn laws of physics ma taħdem bit-tlieta trid tkun, għat-Trinità. U ejakulatorja tal-Madonna. Jew baħħar fil-kamra wara li tagħmel il-fintusa biex hemm xi spiritu ħażin joħroġ. U dal-affarijiet kollha trid tiblaħħhom. Imma x'inhu fil-kultura jekk tneħħilhom dawn l-affarijiet ma tantx jibqa'. Allura min ma jifhimx u ma jafx jitkellem ċertu lingwa ma jafx kif ifisser ruħu. Min flok tgħidlu ma jagħmel xejn għax aħjar ma jagħmel xejn. Jeħu fastidju. Biex ma jieħux fastidju jrid jagħmel il-ħmerijiet u bużullotti quddiem in-nies. Imma dik ngħidu l-kultura aħna. U jekk inti tajt li ma jogħġbukx,
il-kultura jgħidu li għax inti ma toġbokx il-kultura. Imma mhix veru, jien personalment il-kultura toġobni għax il-kultura tal-li wirt jien, ta' pajjiżi u tal-familja tiegħi, whatever. Imma mbagħad jekk xi ħadd jgħidlek għax għamilt l-irwiegel, irwiegel plural ta' regola. Regola rwiegel, rukkel irkiekel. Dik forma Maltija dik. U bessaħna jagħmluhom dal l-irwiegel mela jkun hemm 12 ġurnata ta' qabel il-miliet u jtuhom l-isem tal-ġurnata tal-ġimgħa. U mbagħad joqgħdu jeżaminawhom sew. Affarijiet li għad baqalhom sena biex jiġru daw. Laqas il-Meteorological Office ma jista' jġebbida sa' 5 tiem aħseb wara s-sena kollha jgħidlek se jiġri. U mbagħad jgħidulek le tajba għax Ġanni għalli li kif ketiba ġietu. Issa dana wieħed kien joqgħod il-mellieħa li ieħor ma rsax lok. Jista' jkun illi bil-fors sħaba waħda għaddit fuqhom it-tnejn f'daqqa fl-istess ħin. Għamlet ix-xita jew m'għamlitx. Għax jekk trid Malta kollha, kull jum hemm ix-xita x'imkien. Jew ix-xemx taqli x'imkien fi żmien tax-xitwa speċjalment. Imma l-kultura tagħna hekk. Imma jien personalment mhux se nkun l-ewwel wieħed imur noqgħod nallimhom fuq l-irwiegel kif jaħdmu u fuq il-fintusa u fuq insomma sanguisug u affarijiet bħal dawn. Kollha interessanti għax huma parti li jirriflettu il-problemi tal-bniedem daw. Infatti kull ħaġa li ssir kuljum dejjem hemm xi biċċa nkwiet fiha. Għax jekk inti tosserva u ssaqsi, kważi m'hemmx ġurnata waħda meta xi ħadd ma jħossux ħażin f'blokk bini, pereżempju. Allura hemm li jintalbu aħna u ġakulatorji biex jgħinuna. Għax taqbad tagħmel. Int ma tista' tagħmel xejn tmur għand it-tabib. L-antiki mhux kollha jridu jmorru għand it-tabib għax m'għandhomx biex iħallsu. Imma biċċa kbira tat-tobba tal-antiki kienu nies umani. Anke lill-missieri stess, it-tabib kien jiktiblu jekk tħoss li ma tistax tħallas ħalliha ta' tixkas. U koll familja għaddet minn żminijiet diffiċli. Allura mbagħad tirrikorri għal ħafna talb. Biċċa kbira tat-talb li baqgħu għandna dawk li kitbu l-qassisin. Qassisin devoti li kienu jiktbu l-poeżiji qabel u kienu jippubblikaw it-talb li jagħmlu l-koronelli li jkunu kitbu huma. Imma qabel it-talb li kienu jgħidu qabel in-nies tista' tgħid kollu ntilef li fa' xi ftit li kultant għadhom jitfaċċaw il-kliem antik tagħhom. Bħalissa qiegħed taħdem fuq xi ħaġa ġdida? Jien dejjem naħdem fuq xi ħaġa. Bħalissa 3 kotba għandi dak li semmejtilkom tar-recordings tal-RTK. Imma huma mhux proprjetà tiegħi xejn. Imma huma l-answers tal-questions li għamilt jien. Jiġifieri kif ridthom. Imma ma kontx nafhom jien qalhom lin-nies. Dak wieħed, xi 600 pages. Ieħor l-istorja ta' ħajti. Insomma, mhux għax sabiħa jew kera fiha ftit minn kollox. Imma ktibta bi stil, isniet nitkellem man-nies u daqshekk. Affarijiet li ħadd ieħor jgħid huma importanti jaqas semmejthom. Semmejt biex nur ħajja ta' bniedem komuni biss. U l-istil tal-kitba huwa stil
illi daħaltu ftit ironiku wkoll. Jiena għandi ħafna sens of humor għax ma naħmilx nara id-doppja faċċa ta' ħafna minn nies u ara kull fej fettilli jgħidu li għandna lill-Ministru l-lejla tiġi tajċi 4 kelmiet. U ngħidlu 4 kelmiet. Ngħidlu skużani ta' x'qed ngħid fuq hekk. Ngħidlu imma mhux ħtija tiegħek biex imbeġġilha daqsxejn. Kif nistgħu ngħinuk fit-tixrid u l-promozzjoni tax-xogħol u r-riċerka li għamilt? Kif trajnu? Kif nistgħu ngħinuk fit-tixrid u l-promozzjoni tax-xogħol? L-ewwel nett dal-aħħar ftit snin wara li għalaqt l-80 u issa sena l-87. Bdew iħossu li qed nixjieħilhom ċerti każini u postijiet oħrajn. Allura il-każin tal-banda Sliema tawni t-trofja u l-ġieħ il-banda. Il-Kunsill ta' ġieħ ta' Sliema. L-Università tatni honorary degree f'Deċembru li għadda. Tawni il-medalja tal-Repubblika. Għadsen bdan ġemmaħħom jindaw. Imma dawka bizzejiet. Għax mux labtom jindaw. ħaġa oħra tindika xi activities ta' organizations u fej tolqot imbagħad. Hemm xi mod kif id-Dipartiment tal-Malti tal-Università jista' jgħin fil-promozzjoni tar-riċerka li għamilt inti? Jiena naħseb illi jekk ikun hemm studenti qed jagħmlu xi riċerka fuq ċertu aspett ta' orality, jien qed nuża l-kelma orality għax dal-aħħar 10 snin or so qed intuża ħafna fl-Amerika u Spanja u postijiet bħal dawn. L-istudenti jista' jkollhom lista mhux ħażin ta' affarijiet li jistgħu jistudjaw. Jiena bħalissa qed nistħarreġ il-versi ironiċi, pereżempju. Da minn barra li kont għamilt dak tal-pantik. Issa qed nagħmel qed nistħarreġ il-versi. Imma trid toqgħod seba' wednejta biex tkun x'imkien tisma' l-kliem. Dak il-ħin trid tanalizzah dak il-ħin għax jaqbiżlek u ma tindunax iżjed. Għax dawk jgħaddu ċerti expressions jgħaddu u jekk ma taqbadhomx imqarti ħonna ta' kelma waħda biss. Ma tantx tista' taħdem fuqhom. U anki ironiċi tista' ġalhom minn stess jużaw espressjoni ironiċi minna ma tgħidilhom li qed tagħmel li trid tistudja dawk. Pereżempju tgħidilhom kemm kellhom qubbajt tal-festa. U mbagħad xi ħadd jgħidlek għalija jagħmel tajjeb għax jiena nieħu waħda kuljum minn daw pereżempju. Insomma jdawwara fi stil ironiku jista'. Tkun ħajjartu jitkellem hekk. U anke ktajt pereżempju għax il-kappillan tana 3 soldi meta konna tfal. Dak għandu minn fej, dak għandu l-maduma u ħafna expressions bħal daw. Tissuġġerinna xi persuna li għandna nintervistaw biex inkomplu nistħarġu tradizzjoni orali Maltija? Issa f'daqqa waħda hekk ma tantx nista' għax irid niftakarhom. Imma ġew żiggat tajjeb biex iżomm il-kliem. Infatti jagħmel qiegħda fuq il-ponta tal-sin il-ktieb tiegħu.
Dak huwa tip ta' dizzjonarju illi ikollok is-suġġett u billi inti ma tiftakarx jew ma tafx x'kelma kienet dik illi trid tiftakar, ikollok kliem kollu assoċjat flimkien differenti u waħda minnhom tista' tkun dik il-kelma li qed tfittex int. Dak bħal meta jagħmlu l-picture dictionaries. Picture dictionaries ikollok gruppi, musical instruments, zoo animals, jungle animals, people at work, jew xi ħaġa hekk. Għax inti l-kelma ma tiftakarx jew ma tafix, imma jekk tersaq li s-suġġett tiġi weħedha kważi. Trid iżżid xi ħaġa oħra forsi li tixtieq tgħidilna fuq tradizzjoni orali? U insomma, hemm eluf ta' affarijiet li nista' jiena s-soltu nieħu gost nagħmel lectures. U għamilt ħafna lectures. Imma dal-aħħar mhux dejjem inkun kif irrid jien. Dal-aħħar kelli naqta' ftit lectures. Insomma, jiena ringrazzjakom tal-li għaġobkom tiġu għaw bl-interess. Għax billi tiġu għaw biss. You are welcome, imma ġejtu bl-iskop li forsi dak li tridu taħdmu fuqu issibu aktar min interessa ruħu. Studenti hemm ħafna li jistaw għax jistaw jkunu anke skont ir-raħal. Tażel studenti li jinqalgħu biex jikdbu skont ir-raħal. Jażlu xi 5 characters of any village or town. Jekk jista' jkun b'very different outlooks, kemm politically, kemm abilities, kemm employments, kemm productiveness, jew jażlu żewġ minn nies mir-raħal tagħhom, anke jekk ma jsemmux isimhom, għax kultant ma jaqbilx biex titkellem kif trid. U jekk tażel żewġ minn nies jew tlieta, kull wieħed ikollu aspett differenti tiegħu. Ġifieri jista' jkun humorous, xi wieħed dejjem jitbellaħ u insomma. Għax min ikun joqgħod fl-istess raħal, jista' jsib il-kaptu aktar malajr lil min jaqabbad. U jintervistawhom allura? L-istudenti jintervistaw lil dawn in-nies? Jistgħu jintervistawhom, imma trid tafżhom qabel. Għax jekk inti tintervisthom in confidence u jibdew jgħidu ħafna affarijiet li jistgħu jservu kontra xi ħadd jew kontra tiegħek, mhix tajba. Tista' ssib anke xi wieħed qed jaħdem tax-xogħol. Minn barra l-vokabularju tal-għodda tiegħu jew tas-sitwazzjonijiet tiegħu, dak ikun vokabularju interessanti. Imma jisaqsih ukoll fuq xi diffikultajiet u relationships ma' oħrajn fuq apprenticeship, issa jibda jaqbad changes minn young age to an older age. Jiena kieku insib il-kaptu infittex studenti, per eżempju, meta kont għadni nagħlem il-junior college hawn, kien ikollhom projects għal-biology. Ma kont intihom lista ta' suggestions ta' projects li naf li jistgħu jsegwuhom bi ftit effort u jkunu original sadattant. Grazie. U
Għandi ħabib tiegħi, kemm naħodlok 2 minuti oħra. Għandi ħabib tiegħi jgħallem Pariġi. Imma huwa Alġerin u ħadem ħafna fil-qasam etnografiku fuq il-poeżija popolari tan-nisa. U dejjem jistaqsini dwar il-poeżija popolari tan-nisa f'Malta. Għandek xi Imma bħala poezija jew bħala għana? taqbiliet għana, Iva. Jew ħafna kieku. F'dak li għatlek li ġbart mill-artikej, hemm ħafna għana. Ġifieri għadu jeżisti ħafna għana. L-anzjani li għandhom moħħhom tajjeb jiftakru ħafna minnhom. Ma l-bqejja n-nisa għandhom ħafna idejat, imma ma nafx il-poezija bħala poezija jien. Taqbiliet għana, għanjiet, kwartini, dat tip qed ngħid. Għandhom ħafna expressions bħalma kienet ommi, per eżempju. Jekk issaqsija għaliex, għal-ħaraw il-ħniex lajli. Iqablu. U maħħaċċan, sar attent. Jew hemm ħafna hekk. U tgħidilha fejn irid immur, fejn. Mbagħad tgħidlek għax in-nanna blaw id-dnejn. Dawk interessanti, hemm ħafna minnhom. Ma tisma'homx ta' spiss għax da żmien ma tantx jużawhom. Hemm ħafna għax niftakarhom jien, bħalissa daw xi f'moħħi biss. All right, grazzi ħafna.